Kif ma sepp ħdwiet l-aħbar ta' tiġrif tal-Knisja ta' Ġiżu fir-Rabat, reazzjoni tal-Gvern kienet waħda immedjata. Permezz tal-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borch, numru ta' ħaddiema mid-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi marru biex jassistu fit-tneħħija ta' kull periklu li seta' kien hemm fil-Knisja. Fi żjara tiegħu ġewwa l-Knisja ta' Ġiżu, il-Prim Ministru Joseph Muscat sostna li l-inċident ma kienx każ ta' nuqqas ta' attenzjoni jew traskuraġni minħabba li riċentament sar ħafna restawr f'din il-Knisja. Il-Prim Ministru li dalgħodu kien f'kuntatt mal-Arċisqof Scicluna biex jiddistingwu knejjes jew strutturi li jistgħu jkunu ta' periklu, qal li diġà ġiet identifikata kappella li tista' tkun perikoluża għalkemm din tintuża biss darba fis-sena. Waqt żjara separata, l-Arċisqof Charles Scicluna wera s-solidarjetà mal-Patrijiet Franġiskani u taħar li l-Gvern tax-xogħol li ser ikun qed jagħmel sabiex tissewwa l-ħsara fl-iqsar żmien possibbli. Miegħu ingħaqdet il-President ta' Malta Mari-Louise Coleiro Preca li wkoll esprimiet is-solidarjetà tagħha mal-komunità tal-Patrijiet Franġiskani. Intant matul il-jum kienu bosta l-entitajiet li offrew l-għajnuna finanzjarja tagħhom għar-restawr tal-Knisja, fosthom il-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna li dikjara li l-Gvern se jkun qed jgħin fir-restawr bis-saħħa tal-Fond għal Kawżi Ġusti. Il-Bank of Valletta wiet ukoll l-appoġġ tiegħu lil Patri Martin Coleiro, il-Gwardjan għar-restawr tal-Knisja. Il-kap eżekuttiv tal-bank fisser kif din il-Knisja hija teżor nazzjonali u ħeġġeġ lil organizzazzjonijiet oħra sabiex isegwu l-eżempju tal-bank. Dawn kollha segwew ir-reazzjonijiet tar-residenti li sa minn kmieni filgħodu irħewla lejn il-Knisja biex flimkien mal-periti u l-ħaddiema tal-Gvern bdew jippjanaw kif se tibda l-ħidma estensiva għar-restawr ta' dan il-patrimonju nazzjonali. Fuq nota sabiħa fuq it-suntir tal-Knisja ta' San Pawl it-tellet attività u matula l-Kummissjoni Żgħażagħ Rabtin Pawlini għamlu ġabra speċjali għar-restawr tal-Knisja ta' Ġiżu minflok għall-Festa ta' San Pawl.